Waqt id-diskussjoni mtella mill-Partit Laburista l-Prim Ministru Roberta Bela ħabbar li wara konsultazzjoni pubblika li saret il-Qorti tal-Familja se titnida riforma holistika dwar il-liġi tal-familja. Llum nista' ngħid li fil-ġranet li ġejjin wara l-anka tħadditna fil-kabinet u anka fih dan il-grupp parlamentari tagħna u ġibna l-approvazzjoni tiegħu se nkunu qed inniedu riforma holistika tal-liġi tal-familja illi tindirizza dan il-fenomenu. Spjega li ma' din ir-riforma se jsir ukoll investiment f'binja dedikata għal kawżi marbuta tal-familja. Blan ta' din ir-riforma u li jitqassar il-proċess ta' dawn il-każijiet waqt li jipproteġu l-tfal. Dr. Abela tkellem dwar id-diskussjoni dwar l-użu tal-midja soċjali li jintiża bħala serħan il-moħħ għal ġenituri biex igawdu mill-benefiċċji tat-teknoloġija, ikollhom is-salvagwardji meħtieġa li jħarsu s-saħħa mentali u l-integrità tagħhom. Fost il-kelliema li kien hemm f'din id-diskussjoni kien hemm ukoll l-allima u influencer Stephanie Rogers. Fuq l-importanza li l-ġenituri ikollhom bilanċ tajjeb bejn ix-xogħol u l-ħajja personali waqt li tissaħħaħ l-identità tagħhom fosthom il-lingwa Maltija. Fuq l-istess suġġett ħadet sehem ukoll fid-diskussjoni l-avukat Deborah Xkembri fejn uriet is-sodisfazzjon tagħha lejn l-inċentivi dwar il-miscarriage leave u miżuri oħra li jpoġġu s-saħħa mentali tal-individwu fuq quddiem. Daw l-affarijiet jgħinu multifacetedly, ġifieri b'mod illi kemm inħarsu lejn il-persuna b'dinjità. Għaliex inti tkun qed tħares lejn dik il-persuna li tilfet il xi ħadd għażiż illi għaddejja minn dik il-problema. Is-saħħa mentali illi aħna għandna bżonn nirkupraw meta jkollna problemi bħal daw fil-familja tagħna, ma nistgħux nibqgħu naħdmu qisna magni. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja irrefera għall-għajnuniet li jingħataw lill-ħaddiema u lil min iħaddem. Hemm għajnuniet biex il-ħaddiema jitgħallmu l-intelligenza artifiċjali, l-awtomatizzazzjoni, d-diġitalizzazzjoni u daw kollha ħajgħinu biex inżidu l-ħiliet biex kif l-ekonomija tkompli tikber u toħloq opportunitajiet ġodda, il-ħaddiema Maltin u Mawċin ikun jistgħu jimlew dawk il-vaganzi. Tkellem ukoll il-professur Gottfried Baldacchino u spjega li l-2026 bdiet mhux biss bil-miżuri ġodda tal-budget iżda wkoll bil-maltempata ħeri li laqtet lil pajjiżna fejn hawn irrikonoxxa l-ħidma tal-awtoritajiet. Ix-xahar ta' Jannar mhux biss ix-xahar meta jibdew jiġu implementati l-miżuri tal-budget, imma dan ix-xahar inserta xahar fejn l-ewwel kellna l-borra. U nafu l-ħsara li għamlet il-borra fost ċertu prodotti. U mbagħad kellna dawk l-irwiefen li waslu biex meta morna nippruvaw nixtru mis-supermarket sibna li xkaf vojta. Mhux veru, naħseb kollha minna dejna mill-esperjenza. U l-uragan Harry li ħalla ħafna ħsara kif nafu, ovvjament nifirħu nirringrazzjaw minnaw il-ħaddiema kollha tas-servizz pubbliku tal-protezzjoni ċivili, pulizija li jenew biex prattikament il-ħsara u l-torq jinfetħu, eċetera.